Il-ġisem u l-wiċċ ta' Ġesu sar jiddi b'dawl abjad li jammex waqt li kien ittrasfigurat fuq il-muntanja Tabor fid-dawl u l-glorja. Il-ħbieb speċjali tiegħu dak il-ħin ma femuhx. Iżda aktar tard, taħt l-effett tal-Ispirtu Santu, bdew jindunaw bid-dawl Alla fihom ukoll. X'meravilja li tinduna b'xi ħaġa tiddi fil-font ġewwieni illi fil-moħbi qed tinfetaħ bħal wart u tagħmel il-frott. Frott fija u fid-dinja. Aħna qed niġu imlestija għat-trasfigurazzjoni. Jien ser inkun bħal ġardinar għaqli li jieħu ħsieb din is-siġra tal-frott jew bħal majjistra illi tgħin fit-twelid qaddis. Jew inkella ser inkun insensittiv u nirreżisti din il-bidla, dan il-proċess tal-għaġeb. Il-patri trappist Father Thomas Merton jgħid hekk: il-jien ġenwin ġewwieni għandu jiġi mtella bħal ġawra minn qiegħ il-baħar. Ħalli ma jibqax imħallat mal-konfużjoni, ma jibqax imdeffes f'dak li huwa komuni, bla sugu, bla importanza. Ma jibqax motti b'dak li hu moqżis jew dak illi itir mar-riħ. Għal xiex qed ngħid iva għal ġawra, iż-żerrija, jew inkella għal dak li mhuwiex importanti u mhuwiex dewwiemi. Ħuna l-kbir, Ġesu il-Kristu ħaj, qed jistennina sabiex jgħin.